L-ewwel ġurnata tal-kampjonat BOV Premier Staġun 2021 kienet fil-weekend ta' s-sibt il-ħadd u 19-20-21 ta' Settembru. Il-partita l-kbira kienet il-klassika bejn ir-rivali tal-aħħar snin Valletta u Birkirkara bil-Beltin joħorġu rebbieħa 4-2. Sadan it-tant Hamrun Spartans wara diversi akwisti ġodda tas-sajf bdew dik li kellha tkun il-mixja lejn it-titlu brebħa kbira ta' 5-1 fuq is-sorpriża tal-istaġun ta' qabel Sirens. Il-Champions Floriana kienu bdew brebħa ta' 2-1 ma' Gżira United, imma fit-tieni ġurnata waslet l-ewwel żelqa f'dak li kellu jkun staġun diffiċli għalihom. Meta tilfu ma' Hibernians, Hamrun bdew jagħmlu l-intenzjonijiet tagħhom ċari berba rebħiet mill-ewwel 4 partiti. Is-sorpriż intant ma naqsux fosthom mit-tim promoż ġdid Żejtun Corinthians li ċċelebraw l-ewwel rebħa storika tagħhom fil-kampjonat Premier fuq Birkirkara biex ħallew l-istess Stripes ankrati fl-aħħar post tal-klassifika ma' Tarxin, Sirens u Sengley Athletic. L-ewwel telfa l-Hamrun waslet fil-5 ġurnata ironikament ma' Birkirkara u fil-ġranetta wara tilfu aktar punti bit-tliet dros konsekuttivi bl-ewwel post jalterna bejn il-Wanderers, Hibernians u Gżira United. Sadan it-tant jibda jberraq bis-sitwazzjoni COVID wara Sirens missli l-skwadra ta' Birkirkara terġa' tidħol fi kwarantina wara kien ġralhom l-istess fil-preseason għalkemm il-waqfa donnhom li tilhom tajjeb għax mar-ritorn għall-lob taw bidu għal serje impressjonanti ta' 14 loba mhux meluba. Match day 10 f'Diċembru kienet il-ġurnata ta' derby Valletta kontra Floriana. It-tnejn bogħod mill-quċċata u mill-pretenzjonijiet li bdew l-istaġun bihom. Dakinhar kienu l-Furjaniżi li ħarġu rebbieħa 3-2. Kruċjali f'dan l-istadju kien il-konfront għajum il-kunċizzjoni bejn Sliema u Hamrun bl-Spartans jirbħu 2-2. Biex fl-aħħar ġurnata qabel l-waqfa għall-miliet, Hamrun elbu l-Floriana 3-1. Telfa l-iswiet l-coach tal-Greens Enzo Potenza l-bank wara li kien mexxihom għall-unuri l-istaġun ta' qabel. Fl-ewwel programm tas-sena l-ġdida kien skedat il-konfront mistenni bejn Valletta u Hamrun Spartans, imma l-partita kellha tiġi sospiża minħabba li l-Beltin kienu wieħed minn 300 oħra mill-quta mill-COVID, l-oħrajn kienu Gudja u Lija Athletic. L-ewwel round eventwalment għalaq b'Hamrun waħedhom fil-quċċata imma bl-ewwel 300 mifruddin biss bit-3 punti. Lejn l-aħħar ta' Jannar l-Spartans irkupraw il-partita posposta ma' Valletta brebħa ta' 3-2 biex żammew il-mixja lejn it-titlu bl-ikbar sfida issa ġejja minn Hibernians għalkemm Gżira u Sliema lanqas ma' kienu bogħod. F'naħat isfel tal-klassifika ħlief għal Sengleja rassenjati b'telfa wara l-oħra kollox baqa' inċert diversi timijiet jissiltu biex jinqalgħu mill-aħħar postijiet fosthom saħansitra Floriana u Balzan. F'Match Day 20 Hamrun ħadu l-vendetta sportiva anke fuq Birkirkara li baqgħu l-uniku tim li jellibhom dan l-istaġun. Hibernians wiġbu brebħa fuq Mosta biex id-distak bejnietom baqa' ta' 2 punti u l-COVID miss anke lil Żejtun Corinthians bil-partita tagħhom kontra Balzan posposta l-10 ta' Marzu, data li konna se nibqgħu niftakru. Bejn il-ġimgħa 5 u l-ħadd 7 ta' Marzu intlabet it-23 ġurnata tal-kampjonat. Ftit konna nobsru imma kellha tkun l-aħħar waħda tal-istaġun 2020-21 kienet ukoll deċiżiva għall-unuri. Jitfa' il-cross fil-kaxxa jola bir-ras hemmhekk il-plejer Golkovic il-ballun fsi il-plejer Claude Jenna li jiġi waqgħu penalty għall-Hamrun. Penalty għall-Hamrun, ċans għalhekk għall-Hamrun li issa imorru fil-vantaġġ. Dumbja illi jieħu ftit metri il-ġilja ta' Sejdu Dumbja, il-konklużjoni tiegħu fix-xibka. Gol għal Hamrun Spartans, il-vantaġġ propju fl-aħħar minuti tal-konfront. B'dak il-penalty skurjat minn Dumbja minuta mit-tmiem, Hamrun elbu lil Hibernians 1-2. Fetħu vantaġġ ta' 5 punti fuqhom u mingħajr ma kienu jafu dakinhar saru champions tal-futbol Malti għad minn darba fl-istorja. 4 tiem wara l-erba 10 ta' Marzu Balzan elbu lil Żejtun Corinthians 3-1 f'partita rkuprata. L-għada ħareġ l-avviż legali li waqqaf ħesrem il-futbol flimkien mal-isport lieħor kollu f'Malta. Balzan Żejtun kellha tkun l-aħħar partita tal-istaġun.
kull tim lab 23 partita, intlaħ ed blezat il-kwota ta' 75% tal-lob tal-istaġun għal kull tim u l-klassifika setet titqis valida u finali.